Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tAlla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira mhux obbligatorja ta' San Sebastjan u San Fabjan. Qabel ma ngħidu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Karina u Ġorġa Żammit. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa umli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Imlina mulej bl-ispirtu tal-qawwa u ħeġġiġna bl-eżempju sabiħ ta' San Sebastjan Martri tiegħek biex nitalmu nobdu aktar lilek milli lill-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Samwel. Kemm seddum qalbek sewda għal Sawl meta jien neħħejtu minn sultan fuq Iżrael. Imla il-qan biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse l-Betlemita. Għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Samwel wieġeb kif nista' mmur? Jekk ikun jaf Sawl joqtolni. Il-mulej wieġbu, hu għoġla miegħek, għejt li mort biex tagħmel sagrifiċċju lill-mulej, sejjaħ lil Ġesse għas-sagrifiċċju, jien imbagħad nurejk x'għandek tagħmel u lil min ngħidlek tidilkuli sultan. U Samwel għamel kull ma qallu l-mulej u mar Betlehem. Ix-xugħ tal-belt marru jilqgħuh imreda u staqsewh ġejt hawn bisliem u hu wieġeb bisliem. Ġejt biex nofri sagrifiċċju lill-mulej. Tqazzu ejjew miegħi għas-sagrifiċċju. U hu qaddes lil Ġesse u lil uliedu u sejħilhom għas-sagrifiċċju. Ġara li malli waslu Samwel ra lil Eljab u qal hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel tħarix lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fil-għajn imma l-qalb. Ġesse sejjaħ lil Aminadab u resqu quddiem Samwel u dan qal anqas lil dan ma ħatar il-mulej. U Ġesse ressaq lil Samma. Samwel qal anqas lil dan ma ħatar il-mulej. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu. Imma Samwel qallu il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu dawn huma tfal kollha. Wieġbu Ġesse għad fadal iż-żgħir qiegħed jara n-naġ. U Samwel qal lil Ġesse ibgħat għalih u ġibu għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġiebu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwejn u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel qum u dilku għax dan hu. U Samwel ħaf idejh il-qan biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien sibt lil David għaddej tiegħi. Sibt lil David għaddej tiegħi. Dert fl-modi li ħbiebek u għettilhom jien qiegħed il-kuruna fuq ras wieħed qalbini. Ħtar żagħżugħ wollejtu fuq il-poplu ngħidu sibt lil David għaddej tiegħi.
Sibt lil David għaddej tiegħi biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej ngħidu. Sibt lil David għaddej tiegħi. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. U jiena nagħmlu liben il-kbir tiegħi l-ogħla fost is-slaten tal-art. Ngħidu sibt lil David għaddej tiegħi. Ħanqu bil-wieqa. Alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien f'jum is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-dixxipli tiegħu huma mexxejn bdew jaqtgħu żbul. U l-Fariżej staqsewh, ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? U hu qalilhom, qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kien il-ħobb sal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu ħlief fil-qassisejn u ta' minnu wkoll lil min kemm miegħu. U qalilhom, is-sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-sibt ukoll huwa sejt. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Il-bieraħ rajna kif Samwel neħħa lil Sawl minn sultan ta' Iżrael wara l-iżbal tiegħu. U llum qegħdin naraw il Samwel jidlek lil David sultan. L-aktar li tispikka f'din dan ir-rakkont huwa l-fatt li Alla jara differenti minn kif jara l-bniedem, Alla għandu l-pjanijiet tiegħu. Aħna naraw sa ċertu punt, imma Alla jkollu l-ħsibijiet u l-pjanijiet tiegħu li kultant aħna ma nifhmuhomx. Tajjeb, hawnhekk del-paġna hija rivoluzzjonarja bħal kull paġna tal-Iskrittura. L-Iskrittura hija rivoluzzjoni hija taqliba kbira. Naturalment, suċċessur ta' Sawl kellu jkun it-tifel tiegħu, il-familja tiegħu. Hawnhekk David ma jiġix minn Sawl. Samwel jaħtar lil David sultan ta' Iżrael għalkemm din hija waħda mill-konsagrazzjonijiet. Qisu hawnhekk għandna il-Samwel jifdel ilu nnifsu l-ewwel qisu għamel żball meta għażel lil Sawl, kien għażlu waħdu f'daru stess. Jekk tiftakru kien qal lil Sawl qallu ejja d-dar miegħi, qallu itlaq fil-għodu. U jikkonsakraħ sultan. Issa lil David joqgħod aktar attent. Jidilku quddiem sħutu, quddiem ħutu. Għalkemm aktar il-quddiem għandna żewġ konsagrazzjonijiet oħra ta' Sawl, ta' David, żewġ konsagrazzjonijiet oħra. L-ewwel kien sultan ta' parti żgħira mill-Palestina, mbagħad isir aktar tard sultan ta' Iżrael kollu. Kifett l-aktar ħaġa li tolqotna f'din is-silta hija il-mod kif jara Alla. Alla ma jaqafx fuq kif jara l-bniedem, Alla jinżel aktar fil-fond. Is-silta tal-Vanġelu. Il-bieraħ ukoll rajna silta minn San Mark, bħalissa qegħdin naqraw siltiet minn San Mark, Ġesu jgħid li huwa xi ħaġa ġdida. Xi ħaġa ġdida. Semmina żewġ parabboli. Bieraħ tkellem fuq is-sawm, għaliex id-dixxipli tiegħek ma jsumux. Issa llum jakkużaw fuq xi ħaġa oħra u l-bieraħ ħedna
meta l-Farizej qegħdin jakkużaw lid-dixxipli ta' Ġesu indirettament qegħdin jakkużaw lil Ġesu. Il-bieraħ attakkaw fuq is-sawm għaliex id-dixxipli tiegħek ma jsomux, u llum għaliex id-dixxipli tiegħek ma josservawx is-sibt. Kienet xi ħaġa għażiża għall-Lut. Is-sibt huwa xi ħaġa tad-dinja l-oħra li aħna ma nifhmuhiex. Tajjeb, fost il-Lut pereżempju, jekk inti tikser kmandament, tkun ksert kmandament. Jekk tikser is-sibt, tkun ksert il-kmandamenti kollha. Għalkemm kien għażiż kellhom liġijiet apposta kemm għandek timxi, kemm għandek taħdem, kemm għandek x'tista' tagħmel nhar ta' sibt. Allura x'in dawn id-dixxiepli ta' Ġesu qegħdin jaqtaw iż-żbul li mhix xi ħaġa serja, laqas kienet fil-liġijiet kienet fil-Mixnah. Tajjeb fil-kumment għall-Iskrittura. Dawn diġà dan x'inhu jagħmel? Dan bliema awtorità, dan kif jagħmel hekk? Dan ir-Rabbi huwa differenti. Ara. U Ġesu jasal biex jgħidulhom isma'. Ara, ġibilhom l-eżempju ta' David, intom ma tiftakrux David x'għamel. Meta kienu s-soldati ma kellhomx jieklu, kif daħlu fit-tempju u l-qassis tagħhom li kien riservat għall-qassisejn. Ma tiftakruhx. U jasal għall-konklużjoni, għall-climax tad-diskors tiegħu Ġesu. Għalhekk bejn il-bniedem tas-sibt ukoll huwa s-sejd. Jien aqwa mis-sibt qed jgħidilhom, jien aqwa mis-sibt. Xi ħaġa rivoluzzjonarja għall-aħħar. Ġesu aqwa mis-sibt. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw San Sebastjan u San Fabjan. San Sebastjan xartax twilet fin-Norbon fi Franza minn ġenituri Taljani. Meta kien żgħir ħaduh Milan, imbagħad kellu soft spot għall-insara. Niżel Ruma u għalkemm ma kienx jew pjaċir bis-soldati, għażel li jsir soldat biex jgħin l-insara. Ara ftejn ta' għażel li jsir soldat biex jgħin l-insara. Kien miġġub ħafna San Sebastjan, kien soldat eżemplari, kien jagħmel dmiru u meta akkużawh, meta xlewh lill-imperatur li kien qiegħed jiffavorixxi lill-insara, iddefenda lilu nnifsu qal isma' jiena dmirijiet ta' soldat qed nagħmilhom. Jiena m'għandix innaqqas minn dmirijiet ta' soldat, imma l-imperatur xorta tagħha l-mewt li jisparawlu l-vleġeġ. Tajjeb, jekk tara pittura ta' San Sebastjan jew skultura ta' San Sebastjan, tara dan il-figura marbut ma' siġra jew ma' xi ħaġa oħra u b'ħafna vleġeġ f'ġismu. Imma ma mietx ġabritu waħda mara, Irena, ħadet ħsiebu dawwietu u mar qudiem l-imperatur raġa' qudiem Dioklezjanu. Tajjeb, u qallu inti qed tiżbalja. Inti ma jistax ikollok paċi f'qalbek isma' ftehim tal San Sebastjan. Inti ma jistax ikollok paċi f'qalbek qabel ma tieqaf toqtol lil dawn l-insara innoċenti. Ma jistax ikollok paċi f'qalbek qabel ma tieqaf toqtol lil dawn in-nies li ma jaħdu xejn. Ara ftit. U San Dioklezjanu raġa' taħal mewt. Tajb, dan San Sebastjan huwa qaddis popolari ħafna popolari, speċjalment fl-arti, fl-iskultura. Inkalli xorti li ħafna snin ilu kont naħdem fil-katakombi ta' San Sebastjan minn imur Ruma fuq l-Appja Antika, hemm il-Knisja ta' San Sebastjan u hemm il-qabar tiegħu. San Sebastjan bħallum issir festa kbira ġewwa Ruma għax huwa l-protettur tal-viġili urbani. Jkun hemm ħafna minn dawn il-pulizija tal-belt jagħmlu festa kbira, jkun hemm l-quddiesa, jkun hemm parata sabiħa. San Sebastjan ġewwa Ruma. Nitolbu dal-qaddis kbir biex jimlina bil-kuraġġ anke fid-diffikultajiet tal-ħajja.
Aħna niftakru fix-xhieda li ta' għal Kristu bis-sagrifiċċju ta' ħajtu San Sebastjan nitolbu lil Alla biex id-demm tal-martri ikun żerrija li tagħti kotla ta' nsara. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek waħlisa minn kull tiġrib tal-ħżiena nitolbu. Għamel li daw kollha li jistqarru li Kristu ibnek u l-mulej jaslu jkunu ħaġa waħda bejniethom fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu. Dawwal il-fema ta' kull bniedem li hawn fid-dinja biex il-koll iħabbirku għall-għaqda tasliem fi spiritu wieħed nitolbu. Għati l-mistrieħ ta' dejjem lil daw kollha li l-dawk li qegħdin nofru s-sagrifiċċju tal-qudies għal ruħhom u għal ħutna mejtin kollha nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek biex ma nibżgħu qatt nistqarru l-fidi tagħna fik minkejja kull tfixkejl li niltaqgħu miegħu nitolbu. Tolbu għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina mulej li ngħixu il-kelma tiegħek u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għedhom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbu wkoll għal vittmi ta' dak l-inċident ta' Spanja, ħafna mejtejn, ħafna feruti, mulej kollu ħnina minnhom nitolbu. Qegħdin ukoll fil-ġimgħa ta' talb għall-laqda tal-insara. Minn nhar il-ħadd minn sar 25 ta' Jannar niċċelebraw din il-ġimgħa ta' talb biex aħna l-Kattoliċi, il-Protestanti u l-Ortodossi insiru familja waħda ta' traj wieħed. Mulej għatina id-dawl biex nkunu familja waħda nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattal li qegħdin nagħmlulek f'din il-għodwa u weħles il-Knisja tiegħek minn kull tiġrib tal-ħżiena u wassala għal dik il-għaqda li jrid jara fija ibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajt l-imbit li qegħdin nofrulek frott ta' dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jum li nidmu quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Bierek mulej uqaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabbtek li bih San Sebastjan qeleb it-batijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għal San Sebastjan ħal-martirju għall-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-ħaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef
u s-saħħa lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħħluk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobol tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kalina u Ġorġa Żammejt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Sebastjan u San Fabjan, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna d-nubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Zomni dejjem fin il-lejn il-komandamenti tiegħek, tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Irnu bil-wifa nidu flimkien il-ringrazzjament wara tqalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġewwa ħdanek ilqani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Itqalbina mqazza li għamilna mulej timla li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-Malti tiegħek San Sebastian dik bil-fedel ta' kollha
u għeleb it-batija tal-martirju. Bi Kristus jedna ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li l-Madonna talbet minn dan is-santwarju, nofruhom b'mod speċjali għal paċi fid-dinja. Kemm għandna bżonn il-paċi. Nitolbu biex il-mexxejja kollhom id-dawl tal-Ispirtu Santu ħalli jagħmlu għażliet tajbejn. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa, u nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa, u nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa, u nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.